L-ebda avvanzi fid-diskussjonijiet mal-Gvern dwar it-tilwim industrijali mal-Aġenzija Support. Il-ħaddiema fih dan l-Aġenzija Support komplew jobdu d-direttivi ordnati mill-UHM Voice of the Workers li ġew fis-seħħ il-ġimgħa li għadda. B'kawża ta' dan in-nuqqas taqbil hemm 800 klijent tal-Aġenzija li qed jiġu affettwati jekk kif is-servizz mhux qed jingħata bħas-soltu. Net News tkellem mal-manager ta' relazzjonijiet tax-xogħol tal-UHM Voice of the Workers Isabel Farrugia fejn qaltilna li mit-tnejn daħlu fis-seħħ azzjonijiet oħra min-naħa tal-ħaddiema fosthom li mhumiex se jużaw il-karozzi personali tagħhom u se jkunu qed jużaw trasport mibgħut lilhom u lanqas jużaw l-eskorta. Il-ħaddiema wkoll ma bdewx iwettqu assessments jew case reviews tul il-ħidma tagħhom. L-UHM Voice of the Workers il-ġimgħa ħabbret li ordnat lil madwar 500 impjegati ta' Aġenzija Support biex fost oħrajn ma jaħdux ordnijiet mill-managers tagħhom ma jirrispondux telefonati u lanqas email u ma se jkunu wkoll qed jinjaraw l-ordnijiet tal-managers u mhux se jiffirmaw it-timesheet ħlief għall-overtime. Il-ġimgħa wkoll daħlu fis-seħħ li PwC ma jbidlux mal-leaders jew coordinators u kif ukoll dan ma jsirx viċi versa. Persuni oħra qalulna li l-ftehim kollettiv li hemm preżenti bejn il-ħaddiema u l-Aġenzija Support ilu kważi ġa sentejn skadut għax kien imħejji sa Deċembru tal-2016.